Fid-99 sena mit-twaqqif tagħha l-Akkademja tal-Malti għandha l-ewwel President mara. Anne-Marie Schembri se tkun qed tassumi din il-kariga wara li l-ġimgħa ġiet eletta President, f'elezzjoni li permezz tagħha ġie elett ukoll il-Kumitat għas-snin 2019 sal-2021. Mal-ħatra tagħha Schembri urid ix-xewqa li tissejjaħ Presidenta. Hi se tkun qed tkompli fuq ix-xogħol tal-Professur Albert Borg li kien qed jokkupa din il-kariga qabilha. Il-membri l-oħra tal-Kumitat eletti huma David Agius Muscat, Joseph P. Borg, Charles Assa, Phyllis De Bono, George Farrugia, Reno Fenech, Sergio Grech, Rita Saliba, Olvin Vella, kif ukoll Daniel Bezzina. Kien Franġisk Saver Karwana li fl-1920 ħeġġeġ qatt ta' kittieba tal-Malti sabiex jingħaqdu flimkien u jwaqfu għaqda bilan li tħares l-ortografija tal-Malti. Din l-għaqda ingħatat l-isem Għaqda Kittieba tal-Malti. L-għaqda mal-ewwel ħatret kummissjoni bilan li tgħin fit-tittib tal-ortografija. Il-kummissjoni bl-isem Tarif fuq il-Kitba Maltija kienet iffurmata fost oħrajn minn Giuseppe Muscat Zoppardi, Nino Cremona u Duncan Bsajla. Ma' żmien l-għaqda ħadet is-sura ta' akkademja, dik li fil-fatt illum nafuha bħala l-Akkademja tal-Malti. L-għan tal-Akkademja hija li taħdem biex iġib il-qoddim il-qagħda tal-Malti bħala l-sin nazzjonali fl-oqsma kollha tal-ħajja flimkien mal-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti.